Malta jwed mill-pajjiżi minn madwar id-dinja kollha li qegħdin fuq qudiemnet biex jilqu l-livelli ta' turiżmu bħalma kien hemm qabel faqqat il-pandemija tal-COVID-19. Dan jirriżulta meta wieħed iqis ċifri li ppubblikat l-Organizzazzjoni Dinjija tat-Turiżmu fih dan in-Nazzjonijiet Uniti, il-UNWTO. Il-gazzetta kulħadd tirrapporta li l-istatistika ppubblikata fl-aħħar barometru turistiku ta' din l-organizzazzjoni turi li minkejja li pajjiżna huwa prattikament dipendenti għal kollox fuq li vjaġġar bl-ajru għat-turiżmu tiegħu, xorta waħda jinsab fl-istess triq tal-kupru bħall-Ewropa, il-kontinent li qed jikseb l-aħjar riżultati f'dan il-qasam. Fl-ewwel 9 xhur tal-2022 l-Ewropa laqat 477 miljun turist, li huwa 68% tat-turiżmu kollu fid-dinja. B'hekk l-Ewropa reġistrat livell ta' 81% tat-turiżmu li kellha fl-istess perjodu ta' 3 snin ilu. Il-Ministru għat-Turiżmu Clayton Bartolo qal fil-Parlament li pajjiżna li fl-2019 kien laħaq rekord ta' turisti, bejn Jannar u Settembru ta' din is-sena irkupra 81% tat-turisti tal-2019. Skont il-UNWTO it-turiżmu globali jinsab fi triq biex sa tmiem l-2022 jilħaq 65% tal-livelli ta' qabel il-pandemija. Bejn Jannar u Settembru Malta rkuprat ukoll 84% tal-attalji li fl-2019 u 88% tan-nefqa tal-2019. Sa tmiem din is-sena il-Gvern qed ibassar li se jkun attira lejn Malta madwar 2.2 miljun turist. Il-Ministru Bartolo rrimarka li r-relevanza ta' dawn ir-riżultati hija akbar meta jitqies li l-ewwel kwarta din is-sena kien bidu diffiċli għall-industrija minħabba l-imxija tal-varjant Omicron tal-COVID-19. Minkejja dan li l-kupru b'saħħtu tat-turiżmu f'pajjiżna huwa dovut għall-ħidma sfiqa tal-Gvern bl-implementazzjoni ta' strateġija bbażata fuq 3 pilastri, il-programm ta' tilqim effettiv, il-miżuri li ttieħdu biex jitħarsu l-impjiegi fis-settur u r-riżorsi li ġew allokati lill-Ministeru u l-Awtorità tat-Turiżmu. Dawn ir-riżorsi kienu strumentali wkoll biex terġa' tinbena konnettività bl-ajru, jsiru kampanji promozzjonali aggressivi fis-swieq ewlenin u jkomplu l-interventi biex jiġi aġevolati l-prodott turistiku mill-lat infrastrutturali u tal-organizzazzjoni ta' avvenimenti intiżi biex jiġbdu aktar barranin lejn pajjiżna.